Għaddew seba xur mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna u sa issa diġa qabżu 3700 għal każi ta' persuni li mardu bil-coronavirus fl aħar 24 sija fil gżejjer Maltin ġew irreġistrati 64 każ ġdid ta' COVID-19 sabiex issa fl ħar 60 pajjiżna kellu ma' 367 każ ġdid. Bejn l-4 u l-ħames fi 19 il persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 2884 Bi marzu sissa total ta' kazi pozittivi ta' koronavirus tela għal 3723. Skont id dettalji maħruġa mill-Ministeru saħħam 68 każ im l jum tal-Erba' 15 il-każ kienu qraba ta' persuni li testijaw pożittivi preċedentement, tliet każi minn fuq il-posta x-xogħol. Seba kellhom dirett ma' persuni pożittivi, każ minnhom minn attività soċjali, żewġ każi mill-cluster ta' paġevil u tnejn oħra importati. Fissir, illi 38 -200 f f Dan ifisser il-38 mil każi ħabra l-erba ma kellhomx ideja minn fejn setgħu ġew infettati. Dan fil-waqt li l-vitmi ta' COVID-19 f'pajjiżna huma wieħed u erbajn b'sitt fatalitajiet reġistrati fl-ewwel jim ta' Ottubru. Sa issa donnu ftit li xejn kien hemm tħassib minħabba ta l-ftuħ tal-iskejjel għalkemm fl-ewwel ġurnata. Erba minn kull 10 studenti li attendu l-kindertu ma marrux għall-iskola. Net News jinsab informati li f'l-ITU f'l-IDU ta' Mater Day għatemn numru ta' personi li għetjina taw il-kura, b'kas minnomu ta' persona li għandu ftit ta' minn 30 sena. Dwar il-kazijiet li għetjinżammu fl-isptarijiet, ikunu għetjina taw dettali għada fil bulletin mediku li t-wassal ta' kull il-professore Sharmini Gauci.